Ta' ħankomplu naqraw mill-Vanġelu ta' Mattew il-pass li jmiss f'din il-priedka li Ġesu qiegħed jagħti hawnhekk f'Mattew 18. Ġesu għadu kif semma il-naġa l-mitlufa illi sida imur fit-tixa u mbagħad jgħidilna mhix irrid ta' missierkom li jintilef wieħed minn dawn iż-żgħar. Mela għandek ir-raj li fittax in-naġa u sikwit Alla jinqeda bina biex nfittxu u nirrestawraw il-xulxin. Infatti jekk jgħid fl-jmiss sara, vers 15. Jekk ħuk jidneb kontrik, mur u rieħ id-difett tiegħu bejnek u bejnu weħidkom. Jekk jisimek, tkun irbaħt lil ħuk. Imma jekk ma jismax, hu miegħek wieħed jew tnejn oħra sabiex fom żewġ xhieda jew tlieta tkun stabbilita kull ħaġa. U jekk jirrifjuta milli jismagħhom, għajda l-Knisja. U jekk jirrifjuta milli jisma' saħansitra l-Knisja, ħajkun għalik qisu ġentil u dazzjarju. Tassew ngħidilkom, kwalunkwe ħwejjeġ li torbtu fuq l-art se jkunu marbutin fis-sema. U kwalunkwe ħwejjeġ li tħollu fuq l-art se jkunu maħlulin fis-sema. Jerġa' tassew ngħidilkom illi jekk tnejn minnkom jaqblu fuq l-art dwar kull ħaġa kwalunkwe li jissupplikaw jew jitolbu, se ssirilhom minn missieri li hu fis-smawiet. Għax fejn hemm tnejn jew tlieta miġburin f'ismi hemmhekk jien fosthom. Amen. Qudiemna għandna ideal bħala Knisja. L-ideal huwa li qatt ma noffendu xulxin. Ir-realtà hija differenti. Frattant huwa tajjeb huwa li jkollna ideal u nżommu qudiemna. Fl-aħħar mill-aħħar l-ideal wieħed mhux nivvintaw aħna. Imma tawwilna Ġesu nnifsu, meta qalilna kunu mela intom perfetti, bħalma missiekom fis-smawiet huwa perfett. L-ideal qiegħed hemmhekk inħarsu lejh għajla nilħquh, però jilluminalna triq u iżommna mexjin fid-direzzjoni tajba. Ir-realtà hija li fil-waqt li aħna nippruvaw u nagħmlu ħilitna biex ngħixu flimkien bħala familja waħda u nkunu xhieda konvinċenti quddiem is-soċjetà, kultant bejnietna jinqalgħu stoffi, jinqalgħu tfixkil illi jkun hemm disgwit, imdnub mhux kapaċi jagħmel li jħarbat ir-relazzjonijiet illi jkisser farrak u għadna qegħdin f'din il-battalja għalkemm huwa ideal kunu perfetti ma toffendux il xulxin. Però it-tama tal-perfezzjoni mhix se tiżappuntana. Ġesu qalilna kunu intom perfetti u nnifsu għad jagħmilna perfetti. Tajjeb biex ma naqtawx qalbna. U nnifsu. Bħalissa ninsabu f'kors ta' taħriġ. Qegħdin nittrenjaw fil-ħajja ġusta u qaddisa illi fija il-weda tal-ferħ u għena ġenwina sakemm indumu tul tal-pellegrinaġġ. U allura Ġesu hawnhekk għax jaf illi aħna se kapaċi nkunu ta' skandlu, kapaċi nkunu illi nfixklu lil xulxin, jgħidilna kif għandna nagħmlu biex nittrattaw flimkien meta xi ħadd mill-aħwa joffendina jew aħna noffendu lilu. X'għandu jsir f'dak il-każ? Mhux li tagħlaq għajnejk, mhux li tilgħaba ta' parsi mu qed jiġri xejn, dak il-kodardi jagħmlu il-beżżija. Dawk li huma għażżiena spiritwalment. Ġesu hawn jagħtina pass pass x'għandna nagħmlu f'dan il-każ u nixtieqkom allura illi toqgħodu attenti aktar mis-soltu jekk jista' jkun. Biex meta jinqalgħu dal-każijiet inkunu nafu x'għandna nagħmlu biex il-ħu jew l-oħt illi żvijat li għamlet bħal dik in-naġa ħarġet il-barra mit-triq, il-mulej fit-tixa u jġiba lura. Imma sikwit aktar iva mill-le irid jinqeda bina biex nirrestawraw lil xulxin. Infatti
ħanarġa' fakkarkom kif tagħlaq l-epistola ta' Ġagbu jgħidilna li jekk xi ħadd fostkom jiżvija mill-verità, jiġifieri il-verità ma jemminix jew ma jipprattikajiex, u xi ħadd idawru lura ħajkun jaf illi min idawwar midneb mill-errur jew mill-iżbal ta' triqtu se jsalva rruħu mill-mewt u se jagħti kotra jew multitudni ta' dnubiet. Kemm huwa importanti dal-ministeru illi Ġesu tkellem dwaru hawnhekk. Illi aħna nimxu naf li ħanbeżżakom dil-kelma, imma ħanużaw bid-dixxiplina ma' xulxin. Għax meta semmi d-dixxiplina llum kulħadd joqmos. Għax kulħadd jidhirlu li raħ fidej u wara ma tintaqallix għax toffendili d-drittijiet tiegħi. Però l-Knisja mhix hekk. Il-Knisja hija korp, hija membri ta' aħwa illi jimpurtom minn xulxin. Illi imissna jimpurtana minn xulxin. Għax aħna ċittadini tal-istess belt u għana l-istess sit u għana l-istess tama qudiemna. U allura irrid nurikom mill-ewwel illi lan meta aħna nimxu b'dixxiplina ma' xulxin ma tkunx fejn tibżgħu minna dil-kelma. Il għaliex jekk għandkom ġenituri quddiem għajnejkom u jafu li t-tifel tagħhom qiegħed ibabas ma' droga, iħalluh jagħmel li jrid, jew ibesbżuh u jkellmuh u jwidbuh u jiftulu għajnejh u jekk hemm bżonn jagħmlu għassa tiegħu biex jaraw fejn qed imur. Qegħdin jindaħlulu għax jieħdu ħsiebu u hekk ukoll il-Knisja. Il-Knisja hija il-familja tagħha, hija d-dar tagħha. Id-dar tagħha u dawk fiha iva huwa naturali għalina li aħna nieħdu ħsieb xulxin. Lan l-iskop ta' kull dixxiplina, il-qofol ta' kull dixxiplina huwa biex aħna min jiżbalja inġibuh jew inħajruh jiġi lura. Inħajruh biex jabbanduna d-dnub. Il-kelma biblika hija biex jindem. Biex jasal għall-indiema. Jinġib lura fix-xirka ħalli mbagħad ikompli jimmatura bħala dixxiplu, mhux jikkakma, mhux jeħel, mhux jaqaf gandott u jibqa' fih, imma xi ħadd jaqilgħu minn dak il-gandott. Kwalunkwe ċittadin fis-saltna talla jista' jiżvija. Int, avolja taħseb li inti setan, tista' tiżvija, tista' tagħmel l-art nubiet. Jekk ma tkunx il-grazzja talla fuqek. U allura meta wieħed ikun irrestawrat jeħtieġ li mbagħad jissokta fil-korsa tiegħu bħala dixxiplu bla ma jsofri nawfraġġ. Naraw nies u jew nisimgħu bihom illi minħabba n-nuqqas ta' dixxiplina jew forsi minħabba illi n-nies l-aħwa ma tawx kasu żvija u sofra nawfraġġju. Id-dixxiplina hemm posta biex dak l-individwu li jkun qabad il-korsa ta' dnub inġibuh lura. Imma wkoll hemm raġunijiet oħra. Hemm ħafna raġunijiet. Ħansemmi tliet oħra. L-ewwel biex il-Knisja, il-miġema ta' Nsara li regolarment jiltaqgħu flimkien dik il-miġema tkun imħarsa fil-purità tagħha. Pawlu darbtejn jgħidha fil-kitbiet tiegħu. Ftit mira tħemmer l-għaġna kollha. Poġġi imqar ftit mira f'għaġna kbira, bil-mod il-mod dik il-ftit mira, simbolu tal-ħażen, tinfetta l-kulħadd. U allura meta naraw illi hemm il-ħażen, dak il-ħażen jridu niqfulu. It-tieni ħaġa, għalfejn id-dixxiplina biex l-integrità dottrinata tal-Knisja tkun imħarsa, ġifieri. Il-Knisja hija obbligata illi ma tivvintax id-dottrina hi. Imma li żelożament u fedelment titgħallem l-Iskrittura sabiex tipprattika u wkoll tgħaddi l-messaġġ tagħha lil ħadd ieħor. Il-verità ħarġet minn għand Alla, il-verità hija kruċjali, importantissima. Tista' tkun onest, tista' tkun sinċir, jekk m'għandekx il-verità tal-Evanġelju, allura tkun tlift vera l-qalb u ġbejn u ġvera.
Fit-tieni ittra tiegħu Ġwanni jgħidilna li ħafna qarrieqa ħarġu fid-dinja li ma jistqarrux li Ġesu Kristu ġie fil-laħam, li Ġesu huwa realment bniedem bħalna. Dan huwa l-qarriq u l-Antikrist. Nies li jilagħbuha ta' Kristjani li jinfiltraw fil-knejjes u jiddaħħlu l-ereżiji tagħhom kontrarju għall-verità tal-Alla. Ħarsu lilkom fuskom sabiex ma titilfux il-ħwejx li ħdimna iżda tirċievu premju sħiħ. Il-Knisja hija responsabbli illi mhux biss titgħallem il-verità ma wkoll tħarisha. Għaliex? Pawlu meta kien mifrut minn l-kollega tiegħu Timotju batlu ittra. U fi qallu nispera niġi għandek malaj, ma jekk niddewwem qed niktiblek biex tkun taf kif wieħed jeħtieġ iġib ruħu f'dar Alla. Kif ħanġibu ruħna fid-dar ta' Alla? Dik hija d-dixxiplina. Tajjeb? Jekk niġi għandek id-dar tiegħek u nibda niftaħlek il-kxaxen tal-gwardarobba jew tal-armarju, ma naħsibx li tuħu pjaċir biha vera. Jew jekk inti malli ħabbat il-bieb u tiftaħ li tgħidli neħħi ż-żarbun u nibqa' tieħel biż-żarbun bit-tajn fis-salott tiegħek. Laqqas naħseb li tuħu pjaċir. Ir-regolamenti qegħdin hemmhekk għal ġid ta' kulħadd. Ir-regolamenti ifissrulna, il-kmandamenti tagħna, ifissrulna x'inhi verament l-imħabba. U allura Pawlu qed jgħidlu li jeħtieġ iva il-kol kemm aħna nkunu nafu kif se nġibu ruħna fit-dar tagħna. Li hija l-Knisja tagħna l-ħaj il-kolonna u s-sosten tal-verità. Il-Knisja fuq l-art hija il-kolonna tal-verità. Ġifieri, il-Knisja hija favur il-verità, mhux taħmel u tittollera kull idea innovattiva li ħierġa fil-medja. Le, għandna s-sillabu tagħna, is-sillabu tagħna huwa l-Iskrittura mazza, ispirata mill-Ispiritu Santu. Dak huwa t-tagħlim illi aħna bħala Knisja rridu nirċievu u nxandru u nħarsu. Il-Knisja il-kolonna u s-sosten tal-verità. Hemm ħafna attakki kontra l-verità tagħna. Ħares lejn ir-reġjonijiet l-oħra, ħares lejn il-perverżjonijiet tal-kulti, tas-setet. Il-Knisja hija s-sosten, hija s-sur illi tiddefendi l-verità. Dik hija sejħa tagħna. U allura d-dixxiplina hija meħtieġa. Ukoll id-dixxiplina neżerċitawha biex il-reputazzjoni tagħna tkun imħarsa. Alla ħana rridu li jisem Alla ikollu fama tajba fost in-nies. U għalhekk nitolbu mis-siena inti fis-smewwiet ħajitqaddes ismek. Issa. Jekk qegħdin nitolbu din. Imma mbagħad inħallu għaddej il-ħamla kollha tal-ħażen fostna, tajjeb, tkun talba sinċira dik? Le. Pawlu meta rrefera għal Lut ta' żmienu, għallu int li tgħid biex ma tikkommettix adulterju. Tikkommetti adulterju int? Mela Lut kienu kellhom il-kmandamenti u kienu jgħalmu l-ħadd ieħor biex ma jkommettux adulterju, però huma nfushom kienu adulteri mbagħad. Inkonsistenza grassa. Jekk aħna bħala Knisja ngħidu li nemmnu l-Iskrittura għandha standard għoli ta' moralità. U dak l-istandard du ngħixu aħna u nankoraġġixu wkoll ħadd ieħor biex jagħmel l-istess. Int li tistmel lidu li jkompli jgħidilhom, tisraq imqades int li tiftaħar bil-liġi. Tiddiżonora Alla permezz tat trasgressjoni tal-ksur tal-liġi tiegħu għax isem Alla huwa midej fost il-ġentili maħabba fikom bħal miktub. Jekk aħna ma nkunux Knisja dixxiplinata. Tajjeb? Jekk nkunu Knisja illi kollox jgħaddi. L-wieħed jista' jkun qiegħed ibixkel u jisraq għal ħadd ieħor u jgħix fl-immoralità u għad għandu l-istatwi d-dar qed jitlob qudiemhom. U ovvjament ħajkunu jafu x'tip ta' nies aħna. Tifhem. U x'ħajjgħidu? Alla tagħhom kemm hu taċċajt. Vera? Hekk ħajdu. L-isem t'Alla jkun ikkalpestat mal-art. Iridu nżommu floli isem Alla iva billi neżerċitaw id-dixxiplina. Issa, Ġesu qed jgħidilna li hemm proċedura, jagħtina proċedura sempliċi imma qisha din il-proċedura kulħadd nesija llum il-ġurnata. Għaliex? Hemmhekk qiegħda. Rajtilkom dalgħodu. Għalfejn insibuha daqshekk bitqila biex inseguha.
Hija proċedura illi s-servi ta' protezzjoni bejnietna biex aħna ma nżvijawx. Proċedura fit 3 stadji kif se nittrattaw ma' Kristjan maqbud fid-dnub. Kollha kemm aħna niżolqu u kollha kemm aħna notru f'xi ħin jew ieħor matul il-ġurnata. Imma Ġesu qed jittratta dwar dak il-Kristjan illi huwa maqbud fid-dnub. Bħal ġojjin maqbud fix-xibka tan-nassab. Jista' mhux iferfer ġwenħajh għax iżżed ħajtħabbel. Maqbud huwa maqbud. X'għandu bżonn? Il-xi ħadd illi jilliberaħ. U dak huwa r-rwol tagħna. Imma qabel ma nippruvaw ngħinu xulxin, irridu neżaminaw l-atteġġjament tagħna x'faċilment imorru fuq xulxin, qisna bulldozer. U flok ma ngħinu inweġġgħu dak li jkun. U diġà dgħajef, u diġà marra u inti ħadd tkompli tozzu. Meta ħanejnu xulxin kif? Galatin 6, vers 1. L-aħwa, jekk imqal jekk wieħed jinqabad f'xi trasgressjoni huwa maqbud fiha l-qalb. Huwa f'dan it-trabokk. Ma jistax jinħeles. Qed isir vizzjat bil-Malti. Mhux żelaq qam talab mafrella alla u baqa' miexi, imma dan issa qiegħed jitħammeġ fit-tajn. Qed jidra fil-ħmieġ. Pawlu jgħidilna l-aħwa jekk xi ħadd jinqabad f'xi dnub, intom l-ispiritwali miskom tirrestawraw lit-tali bi spirtu ta' manswetudni, titkun ġwejjed. Ħelu. Doċli. Għax taf illi llum maqbutu u għada bli tinqabad int. U allura rridu nifhmu illi din hija dan huwa organizmu wieħed. Għandna bżonn il-xulxin. Illum ħanejnek jien. U naf li għada ħatejni jint. Bispirtu ta' manswetudni. Bis ħares lek innifsek li ma tkunx imġarrab intu koll. Ġifier fil-waqt li ħanejnu xulxin, ma taħsibx li inti f'xi bozza, jew f'xi torri tal-avorju, il ħadd ma jistalik inti xi buli u qatt mitħata. Aħna l-koll kemm aħna dajfin u għandna bżonn lil xulxin bħala kongregazzjoni bi Kristu r-ras tagħna. Pawlu kompli jgħidilna erfgħu it-toqol ta' xulxin u hekk twettqu l-liġi ta' Kristu. Kif l-aħjar noġbuħu l-Kristu billi nosservaw ir-rieda tiegħu billi nerfgħu it-toqol ta' xulxin kollha kemm aħna għandna pisijiet. U forsi xi wħud minna imdamdmin b'dak il-pis. U waqqas biss qed nirrealizzaw. Erfgħu it-toqol ta' xulxin, ma rridux nagħmlu bħal Kajjin. Meta Alla qallu fejn hu kabel. U Kajjin qallu mela jiena assis taħija. Dik hija l-atteġġjament tal-bniedem mitluf. Illi ma jimpurtax mill-proxmu tiegħu, ma jimpurtax. Jagħmelu, ħallih, jien għandi ħajti u għandu ħajtu u dasek. Le, il-Kristjan jaf illi mhux fis-salta tal-Alla waħdu. Hemm ħutu ukoll. U allura Ġesu jibda jgħidilna l-ewwel ħaġa meta tirrealizza illi hemm ħuk jew oħtok illi qalulek dwaru illi qed ikun infidil ma' martu. Smajta minn ħadd. U l-għada ġie ieħor jgħidlek dak il-ħabib tiegħek li tmorru l-knisja flimkien. Taf kemm qed jaqlibiela l-martu. Għadha x'għamel inti? X'għamel? Jekk huk jidneb kontrik, mur u rieħ id-difett tiegħu bejnek u bejn wieħedkom. L-ewwel pass illi tmur titratta miegħu tgħidu isma'. Mhux għax tindaħallek, imma hekk u hekk smajt. Kapaċi tkun onest miegħi tgħidli din ix-xnija qarrieqa jew nkella l-verità? U forsi jgħidlek u le tagħtix każ. Qed tifhem? Jew forsi jgħidlek iwa ta' għax għaddej minn problemi. Jew allura ma nistgħux naraw kif nistgħu nagħmlu biex tinqala minn din
minn dan id-dnub. ħatmur titkellem miegħu fil-privat. Wiċċ imwiċċ. Waħdu. U rih id-difett tiegħu qalb miġuwa u konċernat, mhux biex taffelih. Mhux biex twaqqgħu fil-għajb. Mhux biex ġielu jistħi. Imma x'inti konċernat. Għax taf li dan huwa bħalek dixxiplu ta' Ġesu li sta inqabad fit-trabok. U allura jeħtieġ li tirrestawrah. Fluqa 17, Ġesu meta tkellem fuq ħwejjeġ simili qal jekk hu jidneb widbu. Ma twiddeb il xi ħadd jiġifieri turih illi jinsab fid-dnub. Anqallu l-kuxjenza tiegħu. Jekk jindem aħfirlu. U jekk hu jidneb 7 darbiet matul il-jum u 7 darbiet idur lejk u jgħid nindem aħfirlu. Avolja nibqgħu inweġġgħu xulxin ripetutament jeħtieġ li ma nagħtawx qalbna minn xulxin. Dik hija l-imħabba illi tittama kollox, temmen kollox, tissapporti kollox. Il-qatt ma ċċedi. F'ebda każ allura il-pubbliku in ġenerali m'għandu jkun jaf disma' jbija qed titratta miegħu jekk hu qed juri sinjali ta' ndiema jixtieq jirranġa, imma huwa maqbud. Ħadkompli titratta miegħu, ħadkompli titlob għalih u miegħu. Vera? Jekk hu kontra kull evidenza ħajibqa' jaħbi u jinnega il-verità. Allura femmu ma salx waħdek issa għandek bżonn l-għajnu ta' ħaddieħor. Imma tirrealizzaw illi fejn naraw id-dnub u d-dnub lampanti u d-dnub mingħajr indiema jeħtieġ nieħdu azzjoni immedjata. Azzjoni fil-pront. Bħalma jagħmel il-bidwi illi l-ħorrieq inaqqih kmieni mill-għalqa mhux għal jikber u jinfestalu kullimkien. Però jekk da qed juri nuqqas ta' ndiema u qiegħed jgħidlek li mhux veru meta issa inti taf fiċ-ċertu huwa veru. Ġesu jgħidilna jekk ma jismax vers 16. Ħum jekk wieħed jew tnejn oħra sabiex b'fhom żewġ xhieda jew tlieta tkun stabbilita kull ħaġa. Mela għandek bżonn l-għajnuna, waħdek ma wasalx, provajt ripetutament, issa qed jurik illi qed jitwebbes ma jridx jaf. Allu għandek bżonn appoġġ. Persuna oħra bil-Knisja jew tnejn ħalli jgħinuk ħalli terġgħu taffiċinawh, tisimgħu il-każ sewwa, tiddeliberaw flimkien, tagħtu parir u dak il-wieħed jew tnejn miegħek iservu wkoll ta' xhieda. Għaliex jekk jibqa' ma jirrispondix b'mod pożittiv, mela għamil dawn tentattivi diversi u baqa' ma rrispondix. Il-każ tiegħu allura għandu jittieħed quddiem il-kongregazzjoni. Ġesu jgħidilna għajda lill-Knisja, jekk jirrifjuta milli jismagħhom għajda lill-Knisja. U jekk jirrifjuta milli jisma' saħansitra il-Knisja ħajkun għalik qisu ġentilu tazzjarju. Min jaf kemm hawn insara illi jippreferi kieku dis-sentenza mhix qiegħda fil-Bibja. Paraw Ġesu ridna li d-dnub neħduh b'kull serjetà għax huwa kankru. Huwa kankru li jħassar il-bqija. U jgħidilna saħansitra illi jekk jibqa' mela mort int, ġie ieħor jew tnejn oħra miegħek. U issa wkoll kellek kontra qalbek tinforma lill-Knisja isma' fostna għandna tali illi qed jgħix fl-adulterju. Ħankomplu bl-istess eżempju. Il-Knisja issa kollha trid ħanejdu hekk tiċċensura, meta tiċċensura ġifieri trid titratta miegħu b'tali mod illi jekk jibqa' imwebbes fit-tnub. Jekk jibqa' mingħajr xewqa illi jindem, mingħajr ma jibda jieħu mqar
passi biex jinqala minn dak il-gandot, Ġesu jgħidilna illi ħajkun jekk ma jismax imqar lill-Knisja ħajkun għalik qisu ġentil u dazzjarju, ħajkun għalik qisu infidil, wieħed li ma jemmenx. U jista' xorta jibda jgħid imma jiena Kristjana għadni ma jimpurtax dik affari tiegħi tindaħlu lix. Ma Ġesu qed jgħidilna ħajkun għalik qisu ġentil u dazzjarju, qisu wieħed illi ma jemmenx. Maqtuh mix-xirk allura u ma jkunx magħdud bħala wieħed mill-aħwa. Naf illi forsi tħaltu f'qoxritkom u tajdu possibbli irridu nagħmlu hekk. Ġesu darba qal intom sejħu li mgħallem u sit. U sewa tagħmlu għax hekk jien. Mela min jikmanda? Min jikmanda hekk? Ġesu. Is-sit ir-xoxtant, is-Salvatur tagħna. U jikmanda. U avolja di tista' ittiem bħala pillola morra u qarsa u nagħmlu bħal dak it-tifel ġkejker ma jkunx qed joħodha għall-mediċina li hija għall-ġid tiegħu, jeħtieġ li jkollna u nfittxu l-kuraġġ mingħand Alla biex iva. Il-ħu fostna illi mhuwiex qed jgħix bħala Kristjan u jrid jibqa' jitħammeġ fid-dnub u qiegħed allura iħassar l-isem ta' Ġesu. Dan laqqas għandu jkun imħolli li parteċipa fl-ikla tas-sit. Għaliex għax meta nersqu lejn l-ikla tas-sit, Pawlu jgħidilna li jdu neżaminaw lil nfusna biex naraw hemm tfixkil ta' duħal fil-każ nindmu imbagħad nipparteċipaw. Inta raw li l-Knisja tieħu azzjoni. Jekk għandek raġel u dar raġel għandu siequ ikkankratlu, tajjeb, jseħħtiha bil-faxxi vera, ma tkunx tidher. Ma tkunx tidher. Qed tifhem. Avolja forsi jimxi u bda jsappab, però x'inhu l-aħjar? Mhux il-murat it-tabib, għand il-kirurgu u jekk hemm bżonn amputazzjoni. Dik il-parti mħassra tinqata biex ma toqtolx il-bqija tal-ġisem. Kif għedna, allura se nħadmu dinamika biex tkun salvagwardjata l-purità tal-Knisja. Preferibilment, din id-disciplina tibda mill-ewwel stadju u tieqaf fl-ewwel stadju. Jiġifieri, jekk it-tali qed jara l-ittalija illi għada imwaħla mal-idolatrija, għata għandha l-istatwi d-dar, għada, taf kif. Dak it-tali ħajmur u jitkellem dik it-talija u preferibilment dik it-talija tgħid ma kontx naf, dik kont nagħmilha jiem devozzjoni. Possibbli? U allura jurija mill-Iskrittura illi l-idoli huma mistkerħa u għandna narmuhom il-bot minna, u għalla tiqaf hemmhekk. Kienet fid-dnub. Xi ħadd tkellem magħha, ħadet azzjoni u daqshekk. U jien ngħidilkom illi naħseb jiena 90% tal-każijiet fejn ikun hemm id-dnub fostna, meta nittrattaw l-ar ħaġa li tagħmel hija tintabaħ b'xi ħaġa fuq xi ħadd. Għad tifhem? U tiġi tużaħ lili. Ma tajtx hekk. Inti tkun responsabbli. Illi tmur int jekk inti sir taf int bil-każ, inti trid tmur. Jekk ma tasalx imbagħad tista' seħ lili jew il-Presbiteru fil-Knisja jew xi ħadd ieħor matur fil-Knisja li taħseb li kapaċi jgħinek fil-ħaġa. U nimxu minn hemm. Però din il-dinamika se tissalvagwardja is-saħħa spiritwali tagħna, importanti. Disciplina hija neċessarja, ħansemmi erba' oqsma. Fejn hija neċessarja, fejn meħtieġa din il-disciplina. L-ewwel fejn xi ħadd qed jonqos fl-imħabba Kristjana. Ġesu jgħidilna li b'dan jarfu l-bnedmin kollha,
illi intom ta' bil-ħad ix-xibli tiegħi. Mill-imħabba li għandkom xulxin. Issa jekk xi ħadd qiegħed joffendi xi ħadd ieħor u qed joffendih ripetutament u qisu qed jiġri xejn. Vera? L-imħabba Kristjana tkun assaltata, tkun attakkata b'offiżi privati serji. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni wkoll il-liġi Kristjana. Xi liġi Kristjana li tkun miksura minn nies fostna li jgħixu ħajja skandaluża. Ħajja skandaluża. Ħajja li hija b'mod lampanti midimba. U dan mhux dineb u nidem u baqa miexi. Imma huwa qiegħed itawwal. Irid ikun hemm l-intervent vera? Irid ikun hemm l-intervent. Anke ħafna fostna meta jaqbadhom xi ħaġa jimirdu u jiena għandi ħabta nkun wieħed minnhom, nittama li jgħaddili mingħajr ma nieħu mediċina mingħajr xejn. U nibqa' nkarkar. Mhux aħjar tieħu azzjoni, vera? Issa, fil-każ tal-Knisja Bikrija, Pawlu kellu iwissil lit-Tessalonkin. Għax dawn kienu tant fissati li Ġesu ġej u ġej dal-waqt u allura ma nix għafen naħdmu iżjed, ħallew ix-xogħol, saru nies responsabbli, saru nies iffissati fuq xulxin. U Pawlu qalilhom nisimgħu li xut fostkom qed jimxu fil-qas. Ma jaħdmu xejn imma huma suffiċenti. Ipesbsu dwar ħaddieħor kontra ħaddieħor u ma jarawx tagħhom fushom. Issa li t-tagħlim nordnawlhom fis-Sid Ġesu. Sabiex jaħdmu bil-kwiet u jieklu ħobs tagħhom fushom. Imma intom l-aħwa tejjewx tagħmlu tajjeb. Jekk xi ħadd ma jobdix l-istruzzjoni f'din l-epistola, ħudu nota speċjali ta' dan u tassoċjawx irwieħkom flimkien miegħu sabiex jistħi. U frattant tikkonsidrawx bħala għadu, ma widbuh bħala hukom. Għal darb'oħra it-twiddib kemm jiswa, it-twiddib. Meta għandek nies illi kapaċi jaħdmu u mhumiex jaħdmu, dak x'eżempju. U allura Pawli jgħid iva irid tkun hemm it-twiddib. Ukoll il-disciplina hija neċessarja fejn l-unità tal-Knisja hija medda. Jiġifieri. Ġesu jridna li aħna naġixxu flimkien u ngħixu flimkien fl-għaqda, fl-armonija, fil-paċi bejnietna. Hija xi ħaġa sabiħa. Immensament sabiħa. Ġesu tara palija. U però nafu li hemm nies il-qisu il-delizzju tagħhom hija li joħolqu fazzjonijiet u partiti. Ħsibhom biex jifirdu dak li jkun. Jippruvaw joħolqu firdiet jeqirdu l-paċi u l-għaqda tal-Knisja. Dawn in-nies l-aħwa jeħtieġ li nassu kontra tagħhom. Nassu mhux iħalluhom jagħmlu li jridu, mhux iħalluhom intuhom ridni. Pawlu jgħid Titu 3:10. Bniedem diviżiv u ssibhom dan nies. Illi ħsibhom biex jaqsmu, ħsibhom biex iġeldu lil dak li jkun. Bniedem diviżiv wara l-ewwel it-tieni twiddiba irroftaħ warbu billi taf illi t-tali huwa pervertit u midneb u akkundannat minnu nnifsu. Għal darb'oħra tittieħed azzjoni. Ukoll meta il-verità Kristjana hija wkoll kontradetta. Aħna għandna standard ta' fidi nafu x'nemmnu il-Bibja nemmnu. Issa dik kulħadd jgħid jena nemmen il-Bibja. Imma għandna standard ta' fidi. Huwa pubblikat u mgħallem fedelment minn ġimgħa l-oħra. Meta din il-verità hija kontradetta minn nies illi qegħdin fostna, forsi wkoll huma kkunsidrati bħala membri, però qegħdin jgħalmu kontrarju għall-Bibja, kontrarju, sfaċċatament bla mistħija, mingħajr ma jirrispettaw il-mexxejja fil-Knisja, iżidu mal-Bibja, tajjeb, għabel jekk ikun hawn xi ħadd jgħid evanġeliku bħalkom u waqt il-ħin tat-talb jibda jitlob il-Marija.
Wissuh ngħidu l-isma' dik xi ħaġa li l-Bibja ma tgħallimniex, il-Bibja talb għandu jkun indirizzat dejjem mill-Alla waħdu. Tajjeb? Jiġi jagħmel l-istess. Mhux jitlob il-Marija jitlob ukoll Santa Teresa mbagħad. U jibqa' dejjem għaddejjek. Tajjeb? Dan għax ħanagħmlu bih. Ħanħalluh ħanittolerawh. Għax qed idaħħal dottrina illi mhijiex magħalma fil-Bibja. Irridu nieħdu azzjoni. Da ma xedin ngħidu li fostna hawn nies illi għad m'għandhomx tagħlim adekwat dwar ċertu ħwejjeġ, alla għadhom żbaljati. Però bil-mod il-mod qed jitgħallmu. Tajjeb? Qegħdin nitkellmu dwar wieħed illi sfaċċatament bla mistħija irrid iddaħħal il-firdiet. Irid iddaħħal il-firdiet. Dak hija każ ta' aħna nsejħulhom nies eretiċi stinati. L-eretiku għandu ħabta li jkun stinat u ma jismax mill-korrezzjoni. Ma jismax mill-korrezzjoni. Pawlu dwar dawn in-nies fil-Rumani 16 wara li għalinna tul l-ittra kollha. X'inhu l-Evanġelju? Tajjeb, fl-aħħar jikkonkludi billi jgħid issa neżortakom l-aħwa ħalli tħarsu ruħkom minn dawk li jikkawżaw id-diviżjonijiet u l-ostakli kontrarju għat-tagħlim li intom tallimtu. X'għan nagħmlu bihom jgħidilnu stess, evitawhom. Evitawhom. Għax it-tagħlim ma jaqdux lil Sidna Kristu imma l-aptit fiżiku tagħhom infushom. U permezz tad-diskors mellisi u l-impusturaġni jingannaw bil-qlub ta' persuni illi għajla jissuspettaw. Għan-nies issibhom illi d-diskors tagħhom huwa tant persważiv illi jikkonvinċuk. Pawlu qed jgħidilna evitawhom dan nies. Evitawhom. Il-kelma ta' Alla titixxandar fil-bilanċ tagħha. Pawlu lill-presbiteri ta' Efesu għalilhom jiena ma żammejtx lura milli nxandrilkom il-fehma sħiħa ta' Alla. U dik il-fehma sħiħa ta' Alla trid tibqa' prittkata mingħajr ma tkun medda fil-Knisja. F'kull każ allura li semmejna sew hija dnub kontra l-imħabba, kontra l-liġi, kontra l-unità, kontra l-verità, il-kawża għad-disciplina għalfejn ħanidu passi biex dak li qed jiżbalja, dak li qed jidneb jindem. Dik hija kollox. Biex jindem, biex jinġib lura, biex jintrebaħ lura, biex ma jibqax jgħix fil-korsa mid-dimba tiegħu. Ara taqblux ma' dis-sentenza. Min mhux niedem u qed jgħix komdu fid-dnub mhuwiex jgħix bħala dixxiplu ta' Ġesu Kristu. Naqblu magħha? Ovvja. U dak il-ħtieġa tad-dixxiplina dik hi. Fejn naraw nies li mhumiex qegħdin jgħixu skont il-liġi tal-Alla huma komdi fid-dnub. Draw fih u jridu jibqgħu hekk. Il-Knisja tikkonsisti f'midinbin niedma hekk aħna l-kol kemm aħna. Midinbin niedma li jipproduċu l-frott-denju tal-indiema. Ġesu ikompli jgħidilna illi tassew ngħidilkom. U meta Ġesu jgħid tassew ngħidilkom ġifier iftu widnejkom beraħ għax ħajdilkom huwa importantissimu. Tassew ngħidilkom, kwalunkwe ħwejjeġ li torbtu fuq l-art se jkunu marbutin fis-sema u kwalunkwe ħwejjeġ li tħollu fuq l-art se jkunu maħlulin fis-sema. Diskors qalu oriġinament il-Pietru f'kapitlu 16 u issa jirrepetih lid-dixxipli kollha. Lielna il-koll. Il-Ġesu jżommna responsabbli biex iva norbtu u nħollu. Mela, Ġesu tagħna bil-xandir tal-Evanġelju in-nies jintlaqgħu fis-salta tal-Alla meta jemmlu l-Evanġelju u jindmu mid-dnubietom. Bid-dixxiplina jekk hemm bżonn u tkun dejjem ħasra u dispjaċir li jkollna nagħmlu hekk, meta hemm bżonn li nies skandalużi li qed jgħixu b'mod skandaluż fostna, ma nibqgħux nikkonsidrawhom bħala membri fil-Knisja tagħna.
Ġesu qal trattawhom bħala ġentili u dazzjari. Ġesu hawnhekk qiegħed jinkoraġġina sabiex insegwu din id-direttivi tiegħu. Kompli jgħid jerġa' tassew ngħidilkom li jekk tnejn minnkom jaqblu fuq l-ard dwar kull ħaġa kwalunkwe li jsupplikaw se ssirilhom minn missieri li hu fis-smawiet. Għal darba oħra Ġesu jinkoraġġina u jgħidilna illi iva meta nitlu f'dan il-proċess għandkom il-barka tas-sema. Għandkom il-barka tas-sema. U Alla ta' bilħaq se jonora it-talba tagħkom. Ġesu jikkonkludi billi jgħid fejn hemm tnejn jew tlieta miġburin f'ismi hemmhekk jien fosthom. Ara daqsxejn. Vers illi nużaw ħażin għal meta il-Knisja ma tattendix għat-talb. Nkunu ftit nies fejn tnejn jew tlieta miġburin f'ismi hemm jien fosthom. Qed tifhem. Dal-vers nużawh b'mod skandaluż aħna. Nużawh biex niskużaw l-responsabilità tagħna. Meta Ġesu hawnhekk jgħidilna fejn tnejn u tlieta miġburin f'ismi hemmhekk jien fosthom, jiġifieri f'kuntest fejn hemm bżonn jittieħdu passi dixxiplinarji b'imħabba u b'umiltà u bil-fer. Ġesu jgħidilna hemm jien fosthom. Jiena ninsab preżenti bil-barka tiegħi. Għax Ġesu jrid is-saħħa tal-Knisja tiegħu. Il-Knisja tiegħu tinżamm bħala għarusa safja għalih. Qatt smajtu b'għarusa li żżur il-burdell darbtejn fil-ġimgħa. Jew b'għarusa illi tħares lejn dak u l-ieħor. U dik hija l-Knisja ta' Kristu. Il-Knisja ta' Kristu trid tinżamm safja, devota lejh, pura għalih. Pura għalih. Aħna forsi disposti nilmentaw u nġibu l-iskużi, ma nħoqgħodu niġġudikaw xulxin u ejja fejn wasalna. Min qed jgħidu dan diskors? Jien jew li mgħallem tagħna? Min qed jgħidilna biex neżerċitaw id-dixxipplina? Ġesu innifsu. Jiena dejjem ngħid, Ġesu jifhem wisq aktar minna l-koll. Understatement. Nistgħu nġibu l-iskużi, ma ħoqgħodu pulizija fuq xulxin. Mhux pulizija. Infermiera fuq xulxin. Infermiera nurse, x'inhi xogħla? Illi tieħu ħsieb u tikkura l-pazjenti tagħha. U kultant ma toħux pjaċir b'ċertu xogħol li tagħmel, meta tnattfilhom. U meta l-pazjenti jattakkawha għax qiegħda tgħinhom. Imma tagħmlu bl-imħabba. Tagħmlu bl-imħabba. Mullele mhux pulizija fuq xulxin. Għax ninsabu interessati minn xulxin. U għallu hemm jgħidlek, u mela aħna ħjar ma' ħadd ieħor, mhux kulħadd mi jipponta subaj għandu xi xogħol taħt tabtu vera. Għal darb'oħra. It-tgergir u l-ilmenti tagħna mhumiex jekk għandkom tgergir u l-menti, mittomx qed tgergru kontrija, attwalment qed tgergru kontra Alla nnifsu. Darba il-lut marru quddiem Mosè u Arun u bdew igergru u Mosè qalilhom it-tgergir tagħkom mhux kontrina, kontra Alla. Ejjew nevitaw l-aħwa il-sentimentalizmu u nikkommettu ruħna biex nimxu b'obbedjenza grata lejn Ġesu. Illi jrid l-aħjar għalina. L-aħjar għalina. Aħna għandna ħabta illi nużaw dil-piżella ta' moħħ li għandna hawnhekk u ngħidu hekk l-aħjar. U li għax hekk tagħmel hekk ħataqla. Meta diġà għandna l-erf hawnhekk bl-iswed fuq l-abjad. Kif għandna nagħmlu? Mhux sentimentalizmu, obbedjenza. It-tieni Trattat Ġwanni jgħidilna, issa nitolbok Sinjura, mhux bħalli kieku qed niktiblek kmandament ġdid, imma wieħed li kellna mill-bidu. Illi għandna nħobbu xulxin.
Ġwanni fi xuħitu għaraf mux fi xuħitu biss imma huwa magħruf bħala l-postu tal-imħabba. Enfasizza ħafna illi aħna nissagrifikaw runa lil xulxin u għal-ġid ta' xulxin. Illi bħalma Kristu issagrifika ruħu għalina, aħna nagħmlu l-istess. Aħna nħobbu xulxin u din l-imħabba. X'in l-imħabba? Jekk issaqsi tagħmel daqsxejn ta' questionnaire, tajjeb, ibda minn Hollywood u spiċċa f'Singapore fejn trid. Kulħadd għandu l-idea tiegħu dwar l-imħabba. Imma ġwani jgħidilna x'inhi eżattament l-imħabba. Din l-imħabba illi nimxu skont il-kmandamenti tiegħu. Issa, Ġesu f'Mattew 18. X'ikmandana nagħmlu? Ikkmandana il bħal kongregazzjoni nimxu bl-ordni u b'dixxiplina għal ġid ta' kulħadd. Finalment, anke għal dak li jidneb u jaqbad ir-rotta tal-ħażen biex hu nnifsu jinġib lura, jerġa' jintrebaħ. Jerġa' jaqbad it-triq bħala dixxiplu. Jekk nittraskuraw dan it-tagħlim ta' Ġesu nkunu waqajna f'kompromess serju. Knejjes għalhekk jitħassru u jsiru saħansitra bħalma Ġesu qal il-waħda mill-knejjes fl-ewwel seklu illi saret sinagoga tax-xitan. Jew ħanimxu fuq is-sentimenti tagħna fuq kif nħossuna aħna, jew nkunu prammatiċi u kif jidrilna aħna, jew kif ordnalna Ġesu. Dik hija l-isfida li għandna qudiemna. Jekk aħna inwarbu jew nippreferu li ninsew dat-tagħlim li għaddina Ġesu, nkunu għajna f'kompromess u jkun hemm konsegwenzi eterni għalina bħala l-poplu qaddis tal-Alla. Aħna n-nies imsejħin tal-Alla. U Pietru kif jiddeskrivina Pietru fl-ittra tiegħu. Jgħidilna intom ġens magħżul, saċerdozju sultani, nazzjon qaddis, nazzjoni separata għal Alla, nies bħala l-pussess tal-Alla. Għaliex? Sabiex tniedu l-eċċellenzi morali ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl meravigliuż tiegħu. Bid-dixxiplina meta n-nies jaraw dik hija knisja serja. Knisja li l-Alla tqimu fl-ispirtu fil-verità. Knisja li għandha mħabba lejn il-proxmu tagħha. Knisja li fedalment qed ixxanda l-Evanġelju. Hemmhekk inkunu l-eċċellenzi morali tal-Alla, l-qdusija tiegħu, it-tjiba tiegħu, il-grazzja tiegħu, it-tolleranza tiegħu, il-paċenzja tiegħu. Nkunu qegħdin nesibuhom ma' kulħadd. Meta nispiċċaw nagħmlu bħalma tagħmel id-dinja, nispiċċaw mhux knisja, klabb. Fejn kull min ħallas il-miżata u aċċettat. Jagħmel x'jagħmel. Ma rridux nkunu hekk. Aħna saċerdozju sultani nazzjon qaddis. Fejn nitolbu l-Alla biex tabilħa s-sejħa għolja tagħna. Hija sejħa għolja. Nonorawha għal glorja u s-seb tiegħu. Amen.